F'dawn l-aħħar 12 sena naqas drastikament l-ammont ta' spam emails li ntbagħtu madwar id-dinja. Dan skont il-kumpanija Amerikana Symantec li tispeċjalizza fis-sigurtà. Inqas minn 50% tal-emails li analizzat din il-kumpanija f'Ġunju kienu junk mail. Dan huwa l-inqas ammont ta' junk mail li kien mibgħut f'aktar minn diċenju. Fl-aħħar 10 xhur il-Pulizija Ingliża irnexxielha żarma 7 networks kbar li kienu qed joperaw bi skopijiet ħżiena. Barra minn hekk fornituri Ewropej tal-Internet ingħaqdu biex jaqsmu informazzjoni dwar networks simili sabiex ikunu jistgħu jiġu miġġielda. Azzjoni minn awtoritajiet Amerikani fil-konfront ta' spammer wieħed naqset bi 80% l-ammont ta' junk mail mibgħuta għax-xiri ta' pinnoli ta' dita online. Instab li ċ-Ċina u pajjiżi tal-Lvant tal-Ewropa għadhom jużaw ħafna spam biex jipprovaw jikkonvinċu dwar il-bejħ ta' oġġetti b'mod illegali, inkluż farmaceutiċi. Staqsejna lill-espert fl-IT David De Gabriele x'jista' wieħed jagħmel biex jipproteġi lilu nnifsu minn spam u junk mail. Kull ma trid tagħmel u tidħol fil-settings u fil-configuration ta' dak il-programm, iżid id-domain, jiġifieri l-indirizz ta' minn fejn qiegħed jintbagħat dak l-email, iżidu mal-lista ta' dawk l-emails li huma konsidrati spam u minn dak il-punt il-qudiem kull email li tintbagħat minn dak il-fornitur jew provditur tal-email ma tidħollokx wara tidħol fil-kategorija tal-spam u mhux fl-inbox. Staqsejna min huwa l-aktar vulnerabbli għal spam jew junk mail. Huma dawk in-nies li jkunu jinsabu fi gruppi li jkunu gruppi kbar, pereżempju impjegati ta' kumpanija jew impjegati ta' xi entità jew ażjenda li n-numri tagħhom ikunu fuq mijiet, dawk ikunu prime targets għal min irid jibgħat l-ispam għaliex l-iskop ta' min ħajibgħat l-ispam huwa li jilħaq massa ta' nies. Fil-verità jista' qatt jiġi jum li fih wieħed jiftaħ l-email u ma jsibx spam jew junk. Diffiċli biex ngħidu għaliex dak jiddependi mill-interess li jkollhom min qed jibgħat l-ispam. Jekk min qed jibgħat l-ispam emails jara mezzi oħrajn li huma ta' iktar aċċess għal target audience li jixtieq ilħaqhom hemmhekk iva. Però kif l-affarijiet jidhru bħalissa għalkemm qegħdin jonqsu għaliex qegħdin idawru l-attenzjoni tagħhom fuq mezzi oħra ma jidhirx li dan jista' jkun possibbli għall-inqas fil-futur qarib. Kienet innotata żieda f'forom oħra ta' dak li jissejjaħ malware, jiġifieri viruses tal-kompjuter u kontenuti ieħor li jikkawża ħsara. F'Ġunju li għadda nstabu kważi 58 miljun malware, id-doppju ta' dak misjub f'April.